Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-Tielet Misteru tat-Tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Meta nkunu naraw bix-xewk mulej Ġesu, waqqgħu kaċċajt b'diversi modi. Għatina l-grazzja li aħna nħobbuk u qatt ma nwaqqgħu kaċċajt bid-dnub tagħna. Ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen.